l-Union of Professional Educators fih dan il-Union ħaddiema maqudin faħret il-ftehim milħuq mal-Gvern dwar il-ħlas tal-ħaddiema ta' skola sajf. Dan hekk kif skont l-istess Union, fl-aħħar snin kien hemm anomalija għal mod kif jitħallsu l-ħaddiema. Għal kuntrarju ta' kif jiġru mal-ħaddiema tal-Gvern, il-ħaddiema ta' skola sajf ma jitħallsux kull 4 ġimgħat, imma jieħdu l-paga lejn l-aħħar ta' Settembru u Ottubru. Ftit tal-ġimgħat ilu, il-Union resqet ilment kontra l-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi quddiem it-Tribunal tax-Xogħol. B'diskussjoni matura, dan kollu ġie solvut bl-ewwel ċekkiet għal din is-sena bdew jitqasmu fl-aħħar jiem, kif jgħid il-kap eżekuttiv tal-Union Graham Sansone. Jieħdu inti xi kumpens wara dak iż-żmien kollu li kienu mistennin. Allura ftehmna illi l-FIS ħatati inti 100 euro il-kull ħaddiem rridu aħna 1300 ħaddiem li jaħdmu fi skola sajf. Infatti nataw inti il-bieraħ u anke llum. Is-Sur Sansone qal li l-Fondazzjoni wedet li ser tirranġa s-sistema tagħha ta' ħlasijiet. Il-sistema tal-FIS kif taħdem il-payroll system hija sistema antikwata u ineffiċenti. U allura kien hemm inti il-weda minn l-FIS illi ħajjagħmlu overhaul ta' din is-sistema. Ovvjament aħna ma kinux kontenti biss li ssir overhaul. Huwa qal li minn din l-azzjoni bbenefikaw ukoll għadd ta' studenti universitarji li joffru s-servizzi tagħhom lill-iskola sajf. Intant fi stqarrija, il-Fondazzjoni qalet li se tintroduċi sistema operattiva ġdida biex il-pagamenti tal-part-timers ikunu regolari wkoll mis-sena d-dieħla.